Konrad Mizzi jibqa' jippersisti li hu m'għamel xejn f'ħażin wara li nqabad li għandu kumpanija fil-Panama, pajjiż meqjus bħala wieħed mill-aktar fejn hemm segretezza. Waqt intervista fuq l-istazzjon Laburista 1, Konrad Mizzi, Ministru ta' Gvern ta' Stat Membru tal-Unjoni Ewropea u issa deputat mexxej tal-Partit Laburista, ma jara xejn ħażin li għandu kumpanija fil-Panama, pajjiż blacklisted minħabba nuqqas kbir ta' trasparenza u li għalhekk jattira lil min irid jaħmel ġid tiegħu u minn fejn ġie. Anzi, fil-waqt li l-ebda mument ma semma lil Panama, Konrad Mizzi qal li hu dritt tiegħu jażel liema struttura jrid. Ovvjament huwa dritt tiegħi li nuża l-istrutturi li nixtieq jiena, però se nkun trasparenti ħafna in my state of affairs. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici jinjora l-kollox mistoqsija minn dan l-istazzjon dwar il-kumpanija ta' Konrad Mizzi fil-Panama. Mhux ta' istess femma l-ġurnal indipendenti jekk kif l-editorjali tagħhom huma kienu ċari li l-mod kif għamel l-affarijiet il-Ministru Konrad Mizzi iqajjem numru kbir ta' mistoqsijiet. Fl-editorjal tal-ħarġa tas-Sibt bit-titlu Iwarrab lil Malta favur is-segretezza fil-Panama, il-ġurnal Times of Malta ma jomodx il-kliem u jgħid li meta Ministru ta' Gvern jiftaħ kumpanija f'Panama minn tant postijiet dan huwa skandlu minnu nnifsu. L-editorjal ikompli li f'dan l-istadju l-aġir ta' Konrad Mizzi jmur kontra kull etika politika fondamentali. Il-Panama huwa assoċjat mal-ħabi u dan l-aġir mhux aċċettabbli f'pajjiż demokratiku. L-editorjal ikompli li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil staqsa numru ta' mistoqsijiet pertinenti fosthom li l-ftuħ ta' Trust fi New Zealand u kumpanija fil-Panama ma sarux biex issir ġestjoni tas-salarju ta' Ministru iżda biex jamministraw miljuni. L-editorjal jgħid li dawn il-mistoqsijiet jistħoqilhom tweġiba u meta wieħed iqis il-proġetti multimiljonarji li fihom involut il-Ministru Konrad Mizzi, il-mistoqsijiet jiġu waħedhom. Min-naħa l-oħra l-editorjal ta' The Malta Independent jaqqat l-aħbar tal-kumpanija fil-Panama u Trust fi New Zealand u l-effetti tagħha fuq l-elezzjoni tal-istess Ministru Konrad Mizzi bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista. L-editorjal qal li minkejja tweġibiet ta' Konrad Mizzi kienu taħlita ta' nuqqas ta' memorja jew ħabi, id-delegati tal-Partit Laburista taw appoġġ ta' 96% deskritt bħala ala Ceausescu mill-editorjal. The Malta Independent ikompli li Konrad Mizzi kien sfurzat fuq il-Partit Laburista u d-delegati ivvotawlu b'mod qawwi. Il-mistoqsija hi kemm il-votanti Laburisti jaqblu u jappoġġjaw dak li qed jiġri.